Il-risposta tija jkienet meta fil-fatt ftit iddu ċċellenġjoni fuqha, il-gwerra ħadmet x ma ħadmitx. Iġifieri what is the alternative? Ecco. Issa ħajkun hemm bżonn li xikultant tagħmel military intervention naħseb sfortunatament xi kultant ir-risposta tkun iva. Imma naħseb li l-military intervention tkun always the exception wara li inti tkun provajt kollox. Jiena qabel ebda mod min supporter ta' Taliban. Ovvijament qabel ebda mod min supporter ta' ebda gvern li it violates rights u human rights. Però hemm ħafna gvernijiet li għamlu hekk. Hemm ħafna pajjiżi li għamlu hekk u li aħna bħala EU we don't invade them. Izrael u l-Palestina. We trade with them. U nafu d-dizastri li għamlu. Jien naħseb structure bħat Taliban li ma nistax ngħid li assolutament nifhem hawn bl-ebda mod ma nista' nifhem, però naħseb ftit nippruvaw nifhmu il-mindset ta' nies li qegħdin ovvjament issa fil-gvern u ovvjament se jkollna futur li għandna pajjiż u probabbli numru ta' pajjiżi oħra li joperaw minn dak il-mindset. Issa, aħna nistgħu hawnhekk mill-kundità tad-dar tiegħi jien ngħidlek ħażin. Ovvjament li nista' jiġu trattati b'ċertu mod xi nisa biss manka minority groups fosthom LGBTI jew gender non-conforming people. Ma naħsibx li għandhom futur sabiħ u dik ovvjament hija importanti ħafna. Però ftit naħsbu in-nies li qegħdin jagħmlu dak li qed jagħmlu u jużaw il-vjolenza biex jagħmluh. X'inhu l-mindset tagħhom? U naħseb il-diffikultà tagħna u l-biża ta' ħafna nies hija li ħafna drabi huma nies li aħna qishom fundamentalisti però tjoperaw minn mindset religjuż. U nibżgħu niddjalogaw fuq dak il-livell. Nibżgħu niftħu dik it-tieqa. Aħna dak li qed naraw jiġri fl-Afganistan għalina qed ninterpretaw wara ħafna nies hekk anke fl-Afganistan stess bħala orrur. Però min qiegħed it-Taliban? Mhux hekk qed jinterpreta l-istorja. It-Taliban qed jinterpreta mod differenti ħafna tista' jinterpreta bħala li din hija liberazzjoni għall-pajjiż. Taliban jista' jinterpreta li din hija fulfillment ta' religious beliefs li ħafna min-nies fl-Afganistan għandhom. Jista' jinterpreta bħala this is a new world order. This is a divine world order. This is a divine mandate for a world order. This is finally paradise. Which looks hell to us. Minix qed ngħid l-affarijiet biex niġġustifika l-vjolenza qatt jagħmilha min jagħmilha la l-vjolenza min-naħa tagħhom laqt l-vjolenza min-naħa tal-West. Li naħseb il-vjolenza qatt ma tġibx xi ħaġa tajba. Però iridu nifhmu ftit il-loġika biex fiha niftħu t-tieqa għal-dialogu. Issa, il-gwerra nafu li falliet. Se jkun the next step? Ah, ma nistgħux l-Afganistan nisparixxew mid-dinja. We have to deal with that globally. Mela allura hemm l-option l-oħra, allura rridu niftħu b'mod diplomatiku forum ta' dialogu, ovvjament ma jfisirx li ma jkunx hemm sanctions, per eżempju, jekk ikun hemm violations of human rights kif nimmaġinaw li ħajkun hemm. Però naħseb rridu nsibu l-arti nerġgħu li nitgħalmu nidjalogaw mal-avversarju. U ovvjament, jekk verament imbagħad irid nkunu fidili lejn il-valuri tagħna li noffru ażil lil min għandu bżonn ma jaħraq minn dal-pajjiż li il-viżjoni tagħhom huma aktar qrib il-viżjoni tagħna li aħna qed ngħixu fl-Ewropa milli l-viżjoni tat-Taliban. It goes both ways. Biex forsi nġud daqsxejn lo xi ddevjajna daqsxejn. Iddevjajt. Però Però naħseb li tpoġġi anke it-tema li għandna f'kuntest iktar wiesa' għax inti qed tpoġġi t-tema f'kuntest globali iktar milli kuntest Ewropew. Però kollox jorbot ma' il-mod kif nittrejdjaw. Jiġifieri iddevjajt u mort ftit f'kuntest globali, però mhux daqshekk il-bot. Għax dan huwa jiġifieri dan ħaj jfisser li probabbli f'Malta mhux il-bot ħanibdew nilqgħu nies mill-Afganistan. Ġi dak li jiġri kullimkien għandu impatt jekk mhux Malta f'pajjiżi viċin tagħna fl-Ewropa.
Ġifiri, titullu tfaj post fuq Facebook warbot l-idea tal-climate change u dak li esperienzajna tal-sajf, ma dak li ilom jesperienzaw in-nies f'Darfur, aħna jkollna nies ġejjin mis-Sudan u minn Darfur, kull sena u ilom ġejjin għal dal-aħħar 15-16-il sena ġifiri dawn huma nies, ħafna minnhom farmers li ilhom jgħidulna bil-konflitt li nħoloq hemmhekk minħabba fost l-affarijiet l-oħra li l-huma ngħidulha climate change. Ġifieri inti ma sibx tiekol għax l-art tinxiflek. Ġifieri hemmhekk fejn jien qed ngħid. Dak li qed jiġi lokali anke f'mod vera żgħir fil-pajjiż huwa rifless ta' dak li qed jiġri fid-dinja. Ġifieri in-nies li aħna lqajna minn Darfur huwa rifless ta' dak li kien qed jiġri fid-dinja b'mod globali. Fuq użu ta' fossil fuels, climate change, ovvjament gwerer, interessi politiċi, ovvjament kollox ma kollox. U għamek fejn issa forsi niġi ftit iktar għal dak li hu lokali, aħna ġo Malta kif iridu nimxu. Inti semmejt ħafna dialogu, Mario. Meta kompletament, ġifieri nemmen ħafna fi dialogu, ma fi dialogu bis-sens, ġifieri pereżempju li xi bħalissa ta' Marsa Skala. Jot Marina. Ma nafx, ma nistax nikkumenta fuq, ma nafx xejn fuq, għax li nista' nikkumenta minn dak li rajt fil-medja. Ma mill-perspettiva tiegħi minn dak li qed nara jidher li ħadd ma dialogu ma nies ta' Marsa Skala. Jiġri aħna nies ta' Marsa Skala għandu nagħmlu se jkollhom Marina, ovvjament qed jipprotestaw u jagħmlu sew. Jiġifieri jien nemmen ħafna li jekk inti issa nimmaġina li l-perspettiva tal-gvern, nimmaġina ma nafx. Ili għanna bżon iktar inkam f'dan f'din l-erja ta' Malta. Nimmaġina. Għanna bżon nġibu nġeneraw iktar flus f'din l-erja ta' Malta. Ġifieri jien ma naħsibx ultimately li din hija xi vendikazzjoni, naħsibx li l-gvern ħuqam filgħodu għal jien irid nagħmel vendikazzjoni fuq in-nies ta' Marsa Skala. Ħafna drabi ma jkunx hekk il-każ, ħafna drabi jkun xi ħadd xi uffiċċju jgħid hawnhekk għandna bżonn niġġeneraw il-flus, kif nistgħu niġġeneraw il-flus f'Ajot Marina. Le? Mbagħad ovvjament għam putiferju. The other option tinvolvi ħafna iktar flus u xogħol. Iġvina kien hemm numru ta' proġetti li proponejt qaluli le għax jiswa wisq dak li tipproponi int, jien irid xi ħaġa iktar malajr. Però jien nibqa' nemmen li l-affarijiet ta' malajr ma jwaslux għall-riżultati. U qed narawha, ġifieri qed narawha fis-soċjetà tagħna tal-lum. Ġifieri inti tibni proċess pereżempju, fil-każ ta' Marsa Skala, manka areas oħra ta' Malta. Li tara n-nies x'għandhom bżonn, li tara n-nies x'jixtiequ, li anke n-nies tgħidilhom isma' jiena minn dil-erja mhux qed niġġenera flus ma nafx qed nivvinta, u dil-erja għandi bżonna biex niġġenera flus għal pajjiż. Naħseb ħadd mhux se jgħidlek inti jibla' ħanifmuha għalhedi nafu li rridu niġġeneraw inkam biex ngħixu tajjeb. Imma we're missing the boat kull darba, ġifieri hemm ħafna wkoll mod kif nistgħu niġġeneraw impjiegi fuq modelli innovattivi. Tuża l-ambjent, green jobs, blue jobs, u dal-affarijiet, ġifieri jien ma nistax nifhem fejn qed naħlu. Toss, Mario, x'inti anke fil-bidu semmejt il-fatt li l-politiċi kemm Malta u anke barra minn Malta, ovvjament huma limitati mit-terminu tagħhom, ġifieri dawk l-erba' ħames snin allura jgħidu riżultati short term. U issa qiegħed tajt ukoll afrom il-problemi li għandna huma x'nagħmlu l-affarijiet ta' malajr. Ovvjament ta' malajr x'forsi jridu jsiru within dawk l-erba' ħames snin. Kemm tara allura l-soċjetà ċivili tista' taħdem aktar mal-gvernijiet tagħna lokali u Ewropej biex forsi s-servi ta' xi forma ta' liaison għad-dialogu mal-poppju. Nidħol l-ambjent hija ħafna drabi soċjetà ċivili tipproteġi areas partikulari. Jiġifieri għax ovvjament is-soċjetà ċivili li għandha l-interessi tagħha wkoll, imma ħafna drabi l-interessi tagħha mhumiex short term. Ekku. Ta' bħalta xi ħadd li tiġi re-elected within 5 years, allura għandek l-ewwel sentej tlieta ta' delivery. U sentej l-oħra biex tiġi re-elected. I mean that's how they work. U dak huwa l-mudell ta' demokrazija li aħna għandna. Jien naħseb kemm is-soċjetà ċivili li għandha bżonn timmatura wkoll. Però jkun hemm anke istituzzjonijiet oħra, nemmen ħafna fl-istituzzjoni tal-President u tal-Presidenza. Li okej, il-President għandu 5-year term, ma ħafna drabi il-Presidenza għandha viżjoni itwal. U mhijiex involuta suppost fil-partiġanizmu. U m'għandix tkun.
U manka le istituzzjonijiet reliġjużi. Ġina ħadd miħodni bisejjed ta' sissa ma naħseb jandu jkollna il-Parliament of Religions. Jiġifieri institution li tkun non-executive fejn il-denominations kollha li għandna Malta jiltaqgħu u jiddiskutu temi soċjali bħall-ekoloġija, bħad-drittijiet umani, għax dawn huma kollha rappreżentanti ta' komunitajiet u mhux żgħar. Din xi ħaġa innovattiva li qed toħroġ biha inti hija kważi proposta. Żewġ modelli tagħha fil-fatt diġà imma Kanada u North America. Ma nafx l-Ewropa ma nafx hekk hemmx. Hemm modell Ewropew ta' religions li they come together u jiddiskutu flimkien. Ta' fejna fi m'hemmx modell ta' Parliament of Religions f'pajjiż. Naf il-Kroazja għandu modell interessanti ta' kif jaħdem ma' reliġjonijiet fil-pajjiż tiegħu. Li jagħmel forma ta' kontratt ma' kull denomination. Però hija wkoll ġrinti kull religjon għandha worldview, kull religjon, inklusi religjon kattolika, qed toħlom f'soċjetà kif għandha tkun. Din il-viżjoni mhux dejjem taqbel mal-viżjoni sekulari. Allura naħseb li għandu jkollok proċess trasparenti u open fejn naħdmu flimkien u naraw fejn naqblu u naraw fejn qed nikklexjaw, fejn hemm diffikultà. Fosthom ċertu drittijiet ċivili. Biex tevita, per eżempju, xi ħaġa bħal ma tiġi bħalissa fil-Polonja u fl-Ungerija. Għalfej, għax nemmen li aħjar tiġilet b'mod open, iġbi aħjar tiġilet b'mod open, b'mod non-violenti u b'mod li għandek structure. Milli jkollok diffikultajiet kif kellna fil-passat, per eżempju, f'Amsterdam. Fejn kellek koppji gay, per eżempju, li jiġu attakkati minn other minority groups. Għax qed ngħixu flimkien. Jien pereżempju ma nħobbx il-kelma integration, il-kelma integration iddejjaqni ħafna. Forsi ftit iktar antik kien nippreferi t-terminu coexistence, naħseb hu iktar onest. Għax coexistence tagħti iktar qisu enfasi l-fatt li aħna differenti u hemm differenzi u rridu ngħixu flimkien fil-paċi. Qed taraf li hemm dawk id-differenzi fil-waqt l-integrazzjoni kważi kważi qed tajt qisna we are diluting biex nintegru ħaġa fin-nofs. U we're integrating into what? Ġibdina ovvjament rifletti fuq il-post tax-xogħol, fuq kif ngħixu flimkien, fuq affarijiet kulturali ġifieri it goes through all society. U naħseb li l-bniedem ultimately kull persona hemmhekk fejn aħna kollha l-istess, il-bniedem għandu bżonn jesprimi le il-mħabbit tiegħu, il-ħajja tiegħu, il-valuri tiegħu, il-kultura tiegħu, jew tagħha, il-beliefs tagħha, ġifieri. Allura use it biex nibnu soċjetà flimkien. Jien naħseb hemm affarijiet li nistgħu ngħidu isma' aħna ħaniġu flimkien fuq dawn il-valuri. Speċjalment meta aħna nilqgħu ħafna nies li ġejjin minn pajjiż ta' gwerra, ġifieri l-valur tal-paċi u l-valur tad-demokrazija huwa valur li huma wkoll itwuħ ħafna importanza. Di ftit nies jirrealizzawha. Kemm pereżempju nies li ġejjin minn pajjiżi ta' gwerra jagħtu valur il-mod kif aħna qed norganizzaw ruħna f'din il-parti tad-dinja. Mhux neċessarjament jiġri għax qed nagħmlu kollox tajjeb jew għax hemm affarijiet li m'għandhom bżonn jiġu improved, imma hemm legal frameworks li b'xi mod xi ieħor jaħdmu. Dawn jistgħu jkunu alleati tagħna, nies li they're on board with us. U naħseb ukoll jiġifieri li f'kull lokalità, jiġifieri flok nibżgħu, xi kultant aħna noperaw ħafna minn biża'. Naħseb hemm biża' wkoll li wieħed forsi jiġi meqjus jgħet jiddiskrimina jew li jgħet ħaġa ħażina, sapaw dil-biża ta' being politically correct, allura dak ma to the point jgħet lura. Eżatt, it's very nice to be politically correct, imma not to the point li mbagħad you silence the conversation. Ekku. Eżempju fuq l-ambjent, għandna ngħidu xi ħaġa inqas kontroversjali mit-taliban. L-ambjent, x'pjanta niżiraw u x'siġra niżiraw. U għalfejn kultant l-affarijiet isiru ideoloġiċi. Ġri aħna f'Malta għandna numru ta' pjanti dawk li jissejħu aljeni jew invażivi. Daw vera joħolqu problema. Ġri għandek widin, pereżempju li għandek speċi partikulari ta' pjanta li kibret iż-żejjed u qed tifgal pija. F'dak il-kuntest, ovvjament, inti l-dik is-siġra jew l-dik il-pjanta partikolari
timmenġja, għafan rabi jgħan possibli ta' rida kompletament, għax konsli ta' għabat tkun qabdet, imma għandek bżon timmenġja. Jien ma nemmenx li dik il-pjanta neċessarjament għandek telimina għal kollox. U ħafna drabi nuża d-diskors tal-pjanti biex inkun qed nitkellem ukoll fuq id-diskors tan-nies. Jiġifieri aħna qed nevolvu, l-ambjent qed jevolvi. Fejn għandek post f'Malta, fejn għandek il-qabru, l-baħrija, ovvja, trid tipproteġih. Fejn għandek l-orkids Maltin li qed jikbru, ovvja, trid tipproteġihom, trid tikkontrolla ħafna dak l-ambjent. Però fil-fatt, il-postijiet li huma naturali huma il-postijiet li iktar ikkontrollati. Fejn l-iktar nof u flus. Ma jfissirx li jenti f'nofs ma nafx iswa tar jew f'nofs San Ġiljan ma tiżrax siġra li mhix indiġena, li mhix endemika, li mhix forsi sabiħa u tagħmel il-fjuri. Hemmhekk fejn kultant aħna nitilfu il-bilanċ. U nibdew noperaw biss minn ideoloġija. U minn ideoloġija li ma tgħinix. Ġifieri li tipproteġi dak li hu tal-post u tal-pajjiż assolutament iva. Però wkoll irridu niftakru li dak li llum aħna nqisuh Malti mhux dejjem kien Malti, ibtadama ma ġietx minn Malta ma ġietx mill-Ewropa. Ekku. Ġifieri il-bniedem jevolvi, trade kien dejjem parti li xċejpja l-bniedem, ġifieri tlifna l-pjaċir u l-gost li anka nadottaw affarijiet ġodda. U l-kultura tagħna wkoll tinbidel ukoll, ma jimpurtax. Li rridu ngħidu huwa aħna f'Malta x'inhu huma dak l-affarijiet li nożżu u li rridu nżommu. U dawk nżommuhom u nitkellmu fuqhom u ngħidu lil min jiġi għex Malta fuqhom u niċċelebrawhom. Però ma jfissirx li jiena ma nikolx xrotta oħra li hija ġdida lija. Anzi, nidgħos li konna l-opportunità. Nidgħu xi ħaġa ġdida. U dan kif nara jiena s-soċjetà. Jiġri s-soċjetà tevolvi, il-kultura mhijiex xi fossilu f'mużew, ir-reliġjoni, il-fidi, daw l-ebda ħaġa minnhom huma fossilizzati. Veru, għax anke t-tagħlim tar-reliġjoni jinbidel minn żmien għal żmien, ma jibqax dejjem l-istess. Ċertu issues hemm ċertu affarijiet li ma jinbidlux. Hemm ċertu affarijiet li nifhmuhom aħjar. U allura inbidlu il-format, per eżempju, ta' ċertu affarijiet. U dik hija l-evoluzzjoni tal-bniedem. Naħseb li dak huwa kif nistgħu ngħidu smaħna bħala pajjiż nixtiequ nibnu soċjetà flimkien. Li per eżempju għandek id-drittijiet fundamentali tal-bniedem huma l-bażi u dejjem rispettati. Allura daw ħajġu riflessi kif nimmaneġġjaw il-ħabs, per eżempju, jew istituzzjonijiet oħra. Issa sirna pajjiż fl-aħħar li nħobbu s-siġar. Mela, fimna bħala pajjiż li jekk mhux se nibnu ambjenti iktar li fihom dak li aħna seħulu naturali, aħna ħambatu. Aħna mhux se ngħixu tajjeb, aħna se nkunu iktar frustrati, imdejqin, ħanħossu iktar sħana. Mela, irridu iktar ġonna, iktar siġar. Mela nistgħu nagħmlu hekk. Bil-forsi rridu niżraw siġra Maltija kullimkien? Fejn? Jekk qed niżraw f'wiet mod, jekk qed niżra x'imkien fejn hemm balla flats. Mod ieħor, tista' tiżra siġra hemmhekk li f'ħames snin issirlek daqsix u tikber malajr u ttieħ dak li għandek bżonn ħafna iktar malajr. Jien naħseb li dan huwa l-ħsieb li għandna bżonn, li huwa ftit pragmatiku, ftit iktar forsi jara l-bżonn immedjat u l-bżonn long term, però li ħares lejn xinu dak li ħaj jagħti iktar well-being lin-nies. Mhux biss illum 20 sena oħra. Meta nafu li 20 sena oħra f'Malta l-klima se tkun ħafna iktar ibsa biex ninxu fiha. Li nafu li 20 sena oħra jista' jkun li ma jkollniex bdiewa biżejjed biex ikabru li kell f'Malta. Jiġri l-problemi nafuhom iridu soluzzjonijiet. Is-soluzzjonijiet jistgħu jkunu magħmula ma' nies fil-business u fis-settur li inti dal-aħħar hemm tiktar fih. Supermarkets, min jimporta li kell, nisimgħu x'għandhom jgħidu huma u d-diffikultajiet tagħhom biex ibijaw il-prodott Malti, per eżempju. Ma jonsa sigdi, u naħseb ikkonna nibdew nagħlu għax
vera suġġess pass. Le, vera nasib importanti li kultant ikonna spazju fejn diskutu dawn it-temi. ċertu profondità x'ħafna drabi kollox maġġel ma jkollniex iċ-ċans li wieħed jieqaf jaħseb u jarbel. U naħseb illum anka għax inti oġbok taqsam minn ħin tiegħek ma naħsibijiet tiegħek magħna vera ġaltna nirriflettu fuq ċertu affarijiet. Però qabel ma nagħlqu nixtieq nistaqsik din, inti tkellim ħafna fuq dialogu li nsibu soluzzjonijiet flimkien. Illum għandna ħafna mezzi biex ikonna aktar komunikazzjoni aktar dialogu anka permezz tal-medja soċjali, però ħafna drabi ma nafx l-esperjenza tiegħek din ftit nies jersqu l-quddiem biex jikkontribwixxu jkunu dejjem l-istess nies. Aw ħafna naħseb il-kelma bl-Ingliż disengagement, in-nies mhumiex ma jħossuhomx daqshekk interessati. Ma naħsibx li social media neċessarjament għenitna niddialogaw mal-avversarju. Ovvjament u jimparti minna di, ovvjament aħna jina fuq Facebook, fuq il-ċet li nitlu fjom, niddialogaw ħafna drabi ma' n-nies li jiffurmaw parti mill-ħsieb tagħna. Ila tajba, ovvjament naqsmu ħsibijiet, nitalmu, nisiru nafu affarijiet ġodda, kultant niġġieldu, kultant ngħidu xi xi kemm inti bravu. Però, sorry, id-dialogu li qed nitkellem fuq jien mhu rilem dak. Id-dialogu li qed nitkellem fuq jien huwa id-dialogu li jekk inti qed tagħmel il-proġett nuża l-Marsa Skala nerġa' bħal Marsa Skala hemm ħafna modelli oħra. Jekk inti qed tagħmel proġett Marsa Skala, jekk inti qed tagħmel proġett mal-bdiewa, ħad tiftaħ proċess ta' dialogu li jaħdem. Naf ħafna drabi u l-isma aħna provajna aħna batnilhom invitu ma ġewx. Hija realtà wkoll. Però dak kif isser il-metodoloġija li qed tuża mhix tajba. U x'in il-metodoloġija tajba? Ta' xejn diffiċli. Ħafna diffiċli. Nista' ngħidlek dak li ħadem meta għamilt xi ħaġa u ħadmet, kemm ħafna fejn li għamiltu ma ħadmux. Però naħseb meta n-nies l-ewwel ħaġa tibni bażi ta' fiduċja. Li daw jafu li inti qiegħed hemm biex taħdem għalihom u mhux biex tieħu xi ħaġa minn fuq darhom. Meta dik tiġi established, in-nies jibdew jgħidulek il-problemi tagħhom. L-oħra hija meta n-nies tisma' l-problemi tagħhom u tibda tipprova solvi dawk l-ewwel. Jiena kont lakki ħafna li f'pożizzjoni li kont fiha qabel, ħdimt mal-bdiewa meta kien hemm l-issue tal-pestiċidi. Meta smajt x'inhu mal-problemi min-naħa tagħhom, li din ovvjament ma kienitx ħaġa li qed tiġi diskussa u ma ħarġitx fil-medja, il-medja kienet tajt l-istorja l-oħra. Hija vera wkoll. Ma meta tisma' the other side of the virgin, l-istorja hija differenti. Allura s-soluzzjonijiet huma differenti. Jiġri f'dak il-każ aħna għamilna proċess magħhom ippreżentajna paper li mhux ngħidlek kienet xi suċċess kbir, ma ippreżentajna paper li segretarju parlamentari ta' dak iż-żmien u preżentajnilu l-ask tal-bdiewa min-naħa tal-bdiewa. Il-problema li nara li ħafna aħna ħafna drabi, għax aħna ħasbu li aħna bravi ħafna, imorru bis-soluzzjoni. Ekko. U dik dejjem tfalli. Dik dejjem tfalli kemm jekk tħares lejn mod internazzjonali, u nerġa' nsemmi l-Afganistan, u kemm jekk tħares mod lokali fuq xi proġett żgħira trid tagħmel ma nafx fejn. Jekk inti ma tibdix li n-nies verament jemnu li inti qed tagħmel xi ħaġa ta' ġid għal dak il-reġjun u għalihom. Jekk inti mbagħad ma tismax il-problemi tagħhom, u ħafna drabi huma jkunu diġà ppruvaw ħafna jagħmlu ħafna affarijiet u fallewlhom. Jekk inti ma saqsix in-nies inti, pereżempju, nidher nisemm il-Marsa Skala. Fil-Marsa Skala xi pruvajtu tagħmlu biex jinaf, pereżempju, jinaf iġibu ktar turisti ma nafx inti li xhu fil-Marsa Skala. U tisma xi ppruvaw u x'inhu l-affarijiet li fallew. U tibni fuq dik. Jista' jkun sejjer żbaljat kompletament, jista' jkun għandi perspettiva kompletament żbaljata, però ma naħsibx. Jiġri naħseb li meta inti tinvesti fit-tul, fil-proċessi ta' dialogu u li tasal għal soluzzjonijiet flimkien, għandek iktar ċans li l-proġett jirnexxi. Meta jkun solution tal-istatistiċi ngħidlhom jien għandna dan numri quddiemna għandna il-problema mela this is the solution. Naħseb għandna ħafna modelli tagħhom ta' meta ma jirnexxux dan. Għax inti tista' tmur bl-iktar idea tal-ħantik l-aħħar eżempju.
Jina at one point in my life għamilt cultural classes il-nis li għadin fi detention at night ilu, sa' 2013. U konti preparat, immens. U jien naħdem fi settur, ġifiri preparat anka bċertu bażi. Ġifiri, naħseb li kelli program tajjeb ħafna. Ta' ġiveti, the proof, du kien tajjeb. L-ewwel domanda li qaluli kienet fejn qiegħda Mekka? Ma nafx fejn hija Mekka. Ma ħsibx fiha di. Mbagħad ovvjament użajna l-mobile, il-Google Maps u sibna. Għax meta jitolbu għandhom bżonn iħarsu lejn Mekka. U dawn huma l-affarijiet li inti, ovvjament jien Mario ma nitlobx dak il-mod, allura mhux se naħseb f'Mekka. Kemm importanti allura li ninkludu. Jekk ma tinkludix, jekk ma tiddialogax, jekk ma ġibx on board in-nies li inti qed tipprova tgħin, mhux se taħseb dal-affarijiet. Għax huwa mindset differenti u ħsieb differenti. Kważi ovvju imma kemm hu diffiċli li teżegwixxi l-ovvju. Diffiċli immens u komplikat. Hemmhekk il-problema hija kumpless biex timmaniġjah. Allura ovvjament inti mbagħad tajja u trid tissimplifika x'ortejt di kollha nagħmluha. Kolla najjew, un iprovaw nis-simplifikaw. Iridu rapport daw, mela tijom rapport. Mexxi. Biex nġib il-funding irrid nagħmel din, mela nagħmel din, nġib il-funding. Kolla nagħmluha ma' dik perikoluża. Għax nieqfu naħsbu. Tajtna ħafna fuq xiex naħsbu Mario llum. Thanks Roberta, thanks tal-ingrid. Nirringrazzjak minn qalbi, naħseb vera tajtna spunti li wieħed vera għandu jirrifletti fuqhom, li fuqhom forsi nistgħu nfasslu allura policies going forward, programmi, servizzi biex vera dawn il-miri li qegħdin naraw dawn id-dokumenti Ewropej u dokumenti nazzjonali naraw li verament iġibu bidla għall-aħjar fil-ħajja tan-nies l-aħħar mill-aħħar. Kompletament u li jkun hemm ownership tagħhom min-nies tal-lokal. Esattament. Nirringrazzjak. Nagħmel għalek. Grazzi, grazzi ħafna Mario. Nerġgħu nitkellmu żgur.